Għajta waħda, għajta għall-Birgu. Sostna dan is-sindku tal-Birgu John Boxall meta s-sibt filgħodu laqqa lir-residenti biex isammaw leħinhom kontra l-iżviluppi li seħħew fiż-żona tal-Piccolo Soccorsa, magħrufa bħala t-toqba tal-Birgu. Dan wara li ftit jimilu sar magħruf li ttieħdet deċiżjoni minn wara dar il-Kunsill biex ma jsirx iktar hawn fiż-żona permezz ta' stickers u tabelli li twaħħlu fil-post. Fil-fatt, is-sindku saħaq li l-Kunsill ma ġiex konsultat, tant li kienu qed isiru laqat u manuvri minn wara daru dwar din iż-żona. Il-Kunsill Lokali tal-Birgu dwaru ma ġiex ikkonsultat. Tabelli twaħlu li hawnhekk mhux żona law u tibda inti taħseb il-għala twaħlu issa. Meta għadda l-istaġun tas-sajf. Fis-sajf allura kien perikolus. Allura ma waħħannihomx qabel. John Boxall saħaq li din iż-żona sservi ta' żvok għar-residenti speċjalment għall-anzjani. 15 ilu, 3 ġimgħat ilu, mimli bin-nies. L-unika sfok li fadallhom in-nies tal-Birgu, speċjalment dawk l-anzjani li forsi m'għandhomx min iwassalhom jew joħroġhom u joħodhom x'imkien ieħor f'bajjiet isbaħ. Da l-unika post li fadal għall-iskop ħanejtek ta' rekreazzjoni f'din il-lokalità. Boxall sostna li għalkemm huwa kkuntat l-entitajiet li ħarġu bid-deċiżjonijiet xorta ma rridux jgħinuh. Net News tkellem ma' diversi residenti tal-Birgu feqqasmu magħna ir-rabja tagħhom għal dan l-iżvilupp. Min tfulitna għexna fiha, ma jaħdu n-nies le. Mus jaħdunna t-toqba, għax aħna wek tal-limna nomu u aħna ommijietna t-tfal tagħna kollha. Di tagħna tal-Birgu u tal-Birgu tagħna tibqa'. Aħna ħassejna li tradewna lilna għax hawnhekk ir-rekreazzjoni tagħna. Hawnhekk inna nomu hawnhekk żmien twil, snin. Plus li nomu hawnhekk aħna missirijietna, t-tfal tagħna, kulħadd hawnhekk jgħix, hawnhekk ir-rekreazzjoni tagħna. Jiġifieri jekk jagħmlu l-jott marina u isfel lilna ħajoqtluna. Ma rridux min jħodin. Issa qed jgħidu li hawn mhux tajjeb għall-baħar, jiena 55 sena ilu konna numu hawn. U aħna hawn twelidna, hawn. Meta jgħidulek int minn fejn int? Mill-Birgu mela tat-toqba. Spera li hawnhekk dak li jenna nżommu għal da snin kollha ma jittieħedx minn għandna. Għax aħna kollha vittorjożani, aħna l-Birgu l-ewwel u qabel kollox. Intant is-sindku John Boxall saħaq li se jkompli jiġġieled biex din iż-żona tibqa' tar-residenti tal-Birgu. Jekk hemmx intenzjonijiet oħra u b'daw l-intenzjonijiet oħra. Jekk qed jaħsbu li l-Kunsill Lokali tal-Birgu u l-poplu vittorjożan m'għandunax se jarralhom għax hawn il-jott marina le ma sirx. Antonella Rapa għal Net News.